Madwar 30 pazjent fis-sena b'kanċer avvanzat fil-prostata u li jkun nferxilhom f'postijiet oħra ta' ġisimhom se jibdew jingħataw il-mediċina Abiraterone li minn din il-ġimgħa daħlet fil-formularju tal-Gvern. Ma' News id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne spjega il-benefiċċji ta' din il-mediċina. Minn il-ġimgħa pazjenti li għandhom kanser mifrux fil-prostata, rġiel naturalment se jkunu jistgħu jaċċessaw minn ħlas mediċina ġdida kontra l-kanċer tal-prostata Abiraterone, illi tfisser li daw il-pazjenti li sissa kienu jkollhom jixtruha din il-mediċina u tiswa mal-50,000 ewro għal kull trattament, issa jsibu din il-mediċina minn ħlas minn fil-formularju. Ħafna drabi din il-mediċina tingħata lil pazjenti irġiel li l-kanċer tagħhom ikun waqaf iwieġeb għal trattamenti oħra. Madankollu hemm każijiet fejn tingħata mill-ewwel għal pazjenti li jkollhom kanċer avvanzat fil-prostata. Din il-mediċina tgħin biex il-kanċer jinżamm taħt kontroll u ġie pruvat li tgħin lill-irġiel jgħixu aktar. Apparti minn hekk tgħin biex jiġu trattati sintomi bħalma ġieħ u lejja illi jġib miegħu il-kanċer. Id-dħul tal-Abiraterone fil-lista ta' mediċini b'xejn li joffri l-Gvern tmur jitfit mal-weda tiegħu illi jpoġġi l-ġlieda kontra l-kanċer bħala priorità ewlenija fil-qasam tas-saħħa. Aħna nistmaw li hemm madwar 30 pazjent fis-sena li jkollhom dat tip ta' kanser mifrux u allura il-Gvern ħad tkun qed tiswieħ fuq minn nofs miljun euro fis-sena ma' 600,000 euro fis-sena, però dawn huma flus illi aħna nafuhom bil-qalb għax nafu illi dawn il-pazjenti għandhom verament bżonn l-għajnuna tal-Istat, l-għajnuna tal-Gvern, u allura aħna lesti illi issa anke b'din mediċina ngħinu lil dal-persuni wkoll. Apparti d-disponibilità ta' mediċini b'xejn għal pazjenti, pilastri ewlenin oħra fil-ġlieda kontra il-kanċer jinkludu il-prevenzjoni, l-screening kmieni, it-trattament, ir-riabilitazzjoni u r-riċerka. Dawn kollha qegħdin ikunu indirizzati bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali dwar il-kanċer li tnediet madwar sentejn ilu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.